Merħba ħbib fi programmi oħra hemm miktub programm fejn tafu fih qegħdin nistudjaw il-ktieb tar-Revelazzjoni u s'issa rajna 3 kapitli u rajna s-7 messaġġi li Jexua ta' lil Ġwanni u li Ġwanni għadda lil knejjes tal-Asja Minuri, knejjes li jirrappreżentaw lilna bħalma għedna ħbib tiegħi għedna li dak li l-messaġġi tajbin li Jexua għadda lil dawn il-knejjes permezz ta' Ġwanni għandna naraw x'inhu huma u nadattawhom f'ħajjitna waqt li dawk li Jexua qal li ma kinux qed jogħġbuh naraw li ma jkunux f'ħajjitna u fil-knejjes tagħna fil-kongregazzjoni jiġifieri fil-familji tagħna fil-miġema tagħna. Ħalli bekk inkunu nistgħu nimxu wara Kristu li huwa id-dawl ta' din id-dinja. Issa minn dan il-kapitlu l-hemm ir-raba' kapitlu se naraw xi ħaġa differenti. Issa ħanaraw bħalma tafu aħna bdejna l-istudju tagħna bi Ġwanni jimmedita jirrifletti fuq l-aħħar żminijiet u kien imgerfex u il-mulej għallu li speċ kien se spjegalu issa il-viżjoni li Ġwanni kien qed jara, dak li Ġwanni kien qed jassab fuqu, il-mulej kien se jurihulu u jispjegaħulu. Allura kien se jispjegalu x'ser jiġri fl-aħħar żminijiet u għalhekk dan il-ktieb huwa ktieb tar-Revelazzjoni. Ma bħal medna mhux biss rivela x'ser jiġri fil-futur jew x'diġà allura issa għadda u x'għad irid ikompli għaddi, imma wkoll irrevelanna min u Jexua il-Messija. Dik hija l-revelazzjoni rridu nieħdu minn dan il-ktieb. Il għaliex warajh irridu nimxu. Ir-raġuni għaliex hija li min jimxu warajh mhuwiex ser jgħaddi mill-persekuzzjoni, mit-tribulazzjoni ħanejdu hekk, li jridu jgħaddu minna dawk illi mhumiex jimxu wara il-mulej. Ejja ħnibdew l-istudju tagħna kapitlu 4. Ktieb ta' Revelazzjoni kapitlu 4 versu wieħed jibda hekk. Tinsewx qed nagħmlu studju vers. Ma aħna naqbżu l-ebda vers u l-ebda kelma tajjeb. Vers wieħed tar-raba' kapitlu. Wara dan ħarist u wara rajt bieb miftuħ fis-sema. U l-leħen ta' qabel li kon ġa smajtu ikellimni isu tromba qalli. Itla' ħanurik x'għandu jiġri wara dan. Mela hawnhekk diġà qed naraw illi jekk dana il-ħoss dan il-vuċi li sema kien l-istess wieħed li kellmu qabel allura qed naraw illi kien Jexua il-Messija. U din hija konferma oħra ta' kemm Jexua illum huwa ħaj ħbib tiegħi. Huwa ħaj u qed jammar fis-sema ma'Alla l-Missier. Il-frażi l-ewwel li beda biha wara dan, jiġifieri wara dan, ifisser li wara dawn is-7 messaġġi li Jexua rid jgħaddi lill-knejjes u allura qed jgħidilna wara dawk il-messaġġi issa ħejġri da kollu, imma l-fatt li Jexua huwa ħaj, il-fatt li Jexua huwa hemmhekk għalina aħna se nkunu kapaċi nelbu dak li hu ħażin, dak li qed jgħidilna. Wara l-messaġġi li s-7 knejjes wara dan ħarist, wara lil Jexua, huwa f'Jexua li aħna rebbieħa, huwa f'Jexua li nistgħu nelbu il-ħażin li seta' kellhom daw is-7 knejjes u allura nistgħu nimxu warajh. Qed jgħidilna wkoll allura li jekk Jexua huwa ħaj għandna nagħmlu l-kuraġġ u dak hu li ser nistudjaw biex inkunu nafu f'dak li ġej fuq id-dinja u fuq il-Knisja. Imma għalkemm forsi dal-ktieb għandu ħafna profesiji li xejn huma sbieħ għal dak li ġejjin fuq id-dinja nkunu ċari u onesti. Xejn huma sbieħ il-profesiji li qed naraw ġejjin fuq id-dinja fuq il-Knisja f'dan il-ktieb. Ma Jexua qed jgħid nisma' qiegħed hemm, jiena ħaj, jiena magħkom taqtawx qalbkom. Għamlu l-kuraġġ. Jedinna wkoll li Ġwanni allura qed jgħidlu itlaqgħu. Allura kien maħtuf fis-sema sabiex jagħtina r-revelazzjoni, sabiex inkunu nistgħu nifhmu dak li anke illum qegħdin ngħaddu minnu. Qed naraw hawnhekk allura l-Ispiritu talla issa lil Ġwanni qed jitieħdin ir-rivelazzjoni li Ġwanni se jgħaddilna. Rivelazzjoni 4 vers 2. Minnu fih ħassejtni merfuħ fl-Ispiritu u rajt tron imwaqqaf fis-sema u wieħed bil-qiegħda fuq it-tron. Mela rajt naraw l-waqt li kien qed jimmedita Ġwanni ġie merfuħ fl-Ispiritu sabiex seta' jifhem il-viżjoni issa mill-perspettiva ta' Alla. Dak li ħajspjegalna Ġwanni mhux x'jaħseb il-bniedem, mhux x'jgħid il-bniedem imma x'qed jgħid Alla.
U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti kif ninterpretaw dan il-ktieb ħbibtiex, ħafna jinterpretaw ħażin. Illa għaliex għax ħafna jinterpretawh mill-viżjoni tagħhom. Mill-viżjoni ta' dak li talmu ma' ħaddieħor, tal-kotba li jaqraw. Mentri Ġwanni, il-viżjoni li ħaddina hija il-perspettiva ta' Alla li qiegħed raħ fil-fatt bil-qiegħda fuq it-tron. U dan jfisser li Alla saret spjegazzjoni ta' dak li ser jiġri, ta' dak li d-dinja tittgħaddi minnu sabiex is-saltna Alla tkun tista' tirrenja fuq din l-art. Diġà qed naraw Alla bil-qiegħda fuq it-tron fis-selma. U f'dana il-ktieb se naraw kif wara dak kollu li jirdu ngħaddu minnu bħala Knisja u kemm bħala nazzjonijiet u popli tad-dinja, wara dan kollu l-istess Alla li qiegħed fuq it-tron fis-sema se jkun bil-qiegħda fuq it-tron fuq din l-art u se jmexxi taħt irridu nimxu warajh irridu mmorru. Dak hu l-messaġġ ta' dan il-ktieb u ta' dan il-vers. Revelazzjoni 4 vers 3. U d-dera ta' dak li kien bil-qiegħda kienet qisha dera ta' ħaġra tal-ġaspru u tal-kornalina u li madwar it-tron awsalla donna żmeraldi. Ġaspru huwa l-kulur aħdar u l-aħdar fil-Bibja ifisser dejjem ħajja. Bħal meta naraw il-ħaxix reġa' tiela fir-rebbija, reġa' ġejja l-ħajja fid-dinja wara x-xitwa, wara li kollox miet, kollox kiesaħ, kollox is-siġar waqqaw il-weraq, issa d-dinja terġa' tibda tħaddar. U dak il-kulur aħdar fil-Bibja dejjem ifisser ħajja. Ġaspru, il-ġaspru bl-Ingliż huwa dak li nsejħu l-rubi, huwa l-aħmar, sinonimu mad-dem, ma' l-indiema. U hawnhekk allura issa qed naraw il-ħajja li nirċievu permezz tad-dem li Alla provda permezz ta' Jexua il-Messija. Jekk inti titgħaddi għall-ħajja ta' dejjem, jekk inti trid li jkollok il-ħajja, trid taċċetta id-dem li għalina ċarċar Jexua. F'kelma waħda indiema, tittindem mill-ħażin tiegħek u terġa' tibda timxi mill-ġdid ma' Alla il-missier permezz tad-dem ta' Jexua. U permezz tad-dem ta' Jexua hemm il-ħajja. U hemmhekk fejn naraw allura lil Alla bil-qiegħda fuq it-tron. Vers 4, kapitlu 4 tal-Ktieb tar-Rivelazzjoni vers 4. Madwar it-tron 24 siġġu u fuqhom bil-qiegħda 24 xieħ libsin abjad b'kuruna tad-dem fuq rashom. U innutaw kif dak kollu li Ġwanni qed jara qiegħed isseħħ quddiem it-tron ta' Alla. Jiġri dawn l-24 xieħ qegħdin quddiem it-tron ta' Alla huma libsin l-abjad u wkoll għandhom il-kuruni tad-deb. U dawn allura jurina li dawn l-24 karattru, dawn l-24 xieħ huma sinonimi mal-purità x'libsin l-abjad u ma' l-awtorità. U da diġà semmejnieh kemm għandna nkunu puri, kemm għandna nimxu wara Jexua, il għaliex meta se jkun qed jirrenja fil-millennium u miegħu nkunu qed nirrenjaw aħna skont il-purità tagħna, skont dak li aħna nagħmlu bħalissa ikonna anke livell ta' awtorità. U qed naraw allura l-purità u l-awtorità imorru flimkien jimxu id fit. Huwa meta nimxu fil-purità tal-kelma t'Alla li huwa jista' jużana fl-awtorità tiegħu permezz tagħna. Allura rridu nirriflettu fuq il-karattru t'Alla. U għalhekk irridu naraw il-messaġġi ta' dak li għandu s-seba' spiriti x'inhuma biex nimxu wara daw is-seba' spiriti, għax nimxu wara s-seba' spiriti t'Alla nkunu qed nimxu fuq il-purità u permezz tal-purità Alla itina l-awtorità. Għalhekk libsin il-kuruna tad-deb. Revelazzjoni 4 vers 5. Mit-tron rajt ħerġin beraq u ħsejjes u rat. U 7 torċi mixawla qudiemu li huma s-7 spiriti t'Alla, s-7 spiriti li diġà semmejnihom. Imma interessanti hawnhekk fejn qed jgħidilna mit-tron rajt ħerġin beraq u ħsejjes u rat. Mela hawnhekk qed naraw xi ħaġa li diġà seħħet fil-ktieb tal-Bibja. Fil-Bibja diġà naqraw fuq għadi. Din hija xi ħaġa li seħħet fuq il-muntanja Sinaj meta Alla kien ser jagħti l-kmandamenti lil Mosè u Alla
Jekk tafu tiftakru l-istorja Alla ordna l-Mosè jikkonsagra l-poplu għal 3 ijiem, għal 3 ijiem rridu jitnatfu rridu jinħaslu għaliex 3 ijiem. Il-numru 3 fil-Bibja dejjem ifisser revelazzjoni. Dak li jfisser il-numru 3 fil-Bibja. U Alla għallu l-Mosè biex jikkonsagrahom għal 3 ijiem għaliex għax Alla kien qed jippreparahom biex jirċivu rivelazzjoni. U ma kienx se jtihom ir-rivelazzjoni li tal-Ġuanni, x'rivelazzjoni kien ħajtihom? Kien ħajtihom rivelazzjoni tiegħu innifsu permezz li kien se jtihom il-kmandamenti. Alla kien se jurihom minnu. U dan kollu seħ qabel Alla ta' ir-rivelazzjoni ta' minnu permezz tal-10 kmandamenti. Tajjeb? Qabel ma tom din ir-rivelazzjoni għallhom tnatfu għal 3 ijiem. L-istess ħaġa qed naraw jiġri l-ħsejjes, ir-rat, il-beraq, imma mhux biss. X'ġara wara li Alla ta' il-kmandamenti? Wara li Alla ta' l-kmandamenti lill-poplu tiegħu, il-kelma tgħidilna li Alla ħareġ u mar għal fuq il-poplu. Ħareġ biex jiltaqa' mal-poplu tiegħu u il-kelma tgħidilna li l-poplu beża. Tal-beża l-poplu li Mosè qallu isma' murrinti ara x'għandu xi jgħid u mbagħad ejja u għedilna. U l-istess ħaġa naraw ukoll fil-fatt ta' hawnhekk is-7 spirti. Li huwa l-Ispirtu Qaddis tal-Alla, l-Ispirtu Santu huma dawk is-7 spirti li jirriflettu l-karattru ta' Alla. L-istess spirtu li Alla bagħat fuq din id-dinja sabiex ikun hemm il-bidla f'dak li jażlu li jimxu warajh. 7 għedna li jfisser qudusija, diġà għedna li jfisser qudusija, hekk huma s-7 spirti tal-Alla, imma x'nafu, anke llum qed naraw illi Alla jrid jiltaqa' mal-poplu tiegħu u l-poplu ma jridx. Il-poplu qed iżomm lura bħalma għamlu fil-ktieb ta' l-Esodu. Kapitlu 4, vers 6 jgħidilna hekk ara. Quddiem it-tron rajt ukoll bħal baħar tal-ħġieġ qisu kristall. U f'nofs it-tron u madwaru 4 ħlejjeq ħajjin kollhom għajnejn minn quddiem u minn wara. U hawnhekk issa fejn se nibdu naraw ħafna karattri, ħafna affarijiet li huma pratikalment simboli. Imma hemm ukoll dawk illi jeżistu veru bħal daw l-4 kreaturi quddiem it-tron. 4 fil-Bibja huwa referenza għad-dinja. Meta tisma' n-numru 4 fil-Bibja jirreferi għal dak li huwa tad-dinja. Pereżempju, naraw aktar il-qudiem Alla jitkellem fuq l-4 kantonieri tad-dinja. Naraw l-4 irjaħat, naraw l-4 ponot tad-dinja li huma l-vant, il-punent, in-nofsinhar, it-tramuntana, dejjem b'referenza għad-dinja. U qed naraw ukoll li għandhom ħafna għajnejn, kemm quddiem u kemm wara daw l-4 kreaturi, u dan jfisser erf u intelligenza. Dawn l-4 kreaturi jaraw u jafu kollox. Għax jaraw mill-4 naħat, għalhekk għandhom l-għajnejn wara u quddiem. Ifisser li għandhom l-erf u l-intelligenza. Revelazzjoni kapitlu 4 vers 7. L-ewwel ħlieqa ħajja donna l-jum. It-tieni ħlieqa ħajja qisha oġol. It-tielet ħlieqa ħajja b'wiċċ ta' bniedem u r-raba' ħlieqa donna għajkla it-tiel. Interessanti daw l-4 uċuħ ta' daw il-kreaturi u rridu naraw allura issa xi jfissru. Ma ninsawx li dejjem hemm tifsira għal dak li għanfiktub fil-kelma tal-Alla. Alla ma tanix xi ħaġa li ma nistgħux nifhmuha u għalhekk kitibinna biex nistudjaw u nifhmuha. L-jum ifisser glorja. L-oġol ifisser qawwa. Bniedem ifisser erf u intelligenza u l-għajkla sopra natural. Dawk huma s-simboli ta' daw l-4 uġuħ. L-jum jirrappreżenta l-glorja, l-oġol jirrappreżenta l-qawwa, il-bniedem li jirrappreżenta l-erf u l-intelligenza u l-għajkla li tirrappreżenta dak li huwa sopra naturali. U dawn huma kollha attribwiti għall-karattru tal-Alla,
Alla huwa l-aktar qawwi, Alla huwa l-aktar glorjuż, Alla huwa l-aktar intelligenti u l-aktar li għandu erf. Alla huwa sopranaturali. U dan jfisser li Alla sar iwettaq il-pjan u Ġwanni qed jifhem li l-pjan tal-Alla huwa glorjuż, il-pjan tal-Alla huwa b'saħħtu u biżejjed u għandu erf u intelligenza biżejjed biex iwettaq dan il-pjan jaf kollox li hemm u l-kwalità sopranaturali li fih. Dan il-pjan. Mela qed naraw ukoll pjan li huwa glorjuż għax jekk aħna salvati permezz tal-pjan tal-Alla dan il-pjan huwa glorjuż biex salvana mill-qerda mill-mewt biex ħanaddu l-ħajja ta' dejjem. Huwa pjan qawwi għax rebaħ fuq kollox u fuq kulħadd. Huwa pjan intelligenti li qas ix-xitan ma kien kapaċi jaraf, illa li x-xitan feraħ meta ra li Jaxua jiġi msallab u ma kienx jaf li permezz ta' il-mewta aħna qed niġu salvati. Imma dan il-pjan ukoll huwa sopranaturali. Ma aħna ma nsalvawx għax aħna ħansalvaw għax Alla jrid li jsalvana. Dak li jfissru daw l-erba' kreaturi. Vers 8, Rivelazzjoni, kapitlu 4, vers 8. U l-erba' ħlejja ħajjin, kull waħda minnhom b'sitt ġwienaħ, rajthom kollhom għajnejn, kemm madwarhom u kemm minn ġewwa, lejl u nar ma jifqu qatt itennu. Qaddis, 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 il-mulej Alla li jista' kollox li hu li kien li hu u li ġej. Interessanti hawnhekk daw l-erba' kreaturi u nnotaw li qed insejħilhom kreaturi u mhux anġli. Tajjeb, daw l-erba' kreaturi għandhom sitt ġwienaħ. U dan qed ngħidu għax ħafna ma jisimgħu l-kelma anġlu jimmaġinaw xi ħadd bil-ġwienaħ. L-anġli imkien fil-kelma tal-Alla imkien fil-Bibja m'għandna indikazzjoni li l-anġli għandhom il-ġwienaħ kull meta der messaġġier tal-mulej, kull meta der l-anġlu qatt ma der bil-ġwienaħ imma der forma ta' bniedem. Imma daw il-kreaturi il għaliex kontinwament 24 siegħa kuljum sabatin fil-ġimgħa quddiem Alla l-missier quddiem it-tron tiegħu għandhom sitt ġwienaħ illi bihom jattu għajnejhom, bihom jattu saqajhom u tnej biex kun jistgħu jtiru. Imma dak huwa studju ieħor li x'imkien għamilni qiegħed żgur fuq il-YouTube ta' hemmhekk tfittxu intom studji li għandna tiltaqgħu ma' dan l-istudju ta' daw il-kreaturi. Ġwanni hawnhekk qed naraw qiegħed jinnota qed jara dak li fil-fatt kien ra Iżejja f'kapitlu 7 tal-Ktieb ta' Iżejja. Tinsewx għalkemm mhux qed nagħmel dan l-istudju bħalma għamiltu fil-komunità Malta Messjanika, imma kull vers f'dan il-ktieb tar-Rivelazzjoni huwa relatat ma' xi vers fit-Testament l-Antik. M'hemmx vers wieħed li m'għandux x'jaqsam ma' dak li ntqal fit-Testament l-Antik. Huwa studju interessanti ħafna wkoll. Forsi xi darba l-qoddim nagħmluhulkom u norukom kif vers kull vers f'dan il-ktieb huwa maħħud minn x'imkien fl-Antik Testament. Imma hawnhekk qed naraw il-Ġwanni qed jara dak li Iżajja f'kapitlu 7 spjega. U allura is-segwaċi tiegħu dawk li kienu jaqraw li jistudjaw il-Bibja, meta ngħid jistudjaw il-Bibja mhux fil-Bible Colleges Moderni, għax illum fil-Bible Colleges Moderni jgħalmu b'dak li jridu u ħafna drabi dak li Alla jirreferi fit-Testament l-Antika biss jiġi studjat. Imma hawnhekk qed naraw li s-segwaċi tiegħu setgħu jifhmu Ġwanni x'kien qed jgħid. Għaliex għax bħal Ġwanni s-segwaċi tiegħu kienu qarawhom daw il-kotba, kienu qaraw il-ktieb ta' Iżajja, jafu l-viżjoni ta' Iżajja x'kienet. Allura setgħu jindunaw li dak li qed jara Ġwanni issa kien qed jara dak li kien qed jara Ġwanni kien diġà rah Iżajja. Sitta fil-Bibja, is-sitt ġwienaħ nagħmlu referenza s-sitt ġwienaħ ta' daw il-kreaturi dejjem ifisser grazzja. U dan ifisser li din il-bidla f'ħajjitna tista' sseħħ meta il-grazzja hija il-pedament ta' dak li nemmnu.
Jekk aħna mhux se nersqu b'qima quddiem Alla bħalma jersqu dawn l-erba' kreaturi illi qasbis imissu mal-art quddiem it-tron t'Alla illa li l-art hija sagra, ftakru li Alla mhux l-ewwel darba illi ordna il-persuna li jkun qed jildilha sabiex tneħħi iż-żarbun minn saqajja għaliex dik il-persuna kienet qiegħda f'post qaddis, l-art fejn kienet qaddisa. U l-istess daw l-erba' kreaturi qegħdin quddiem it-tron t'Alla. Qegħdin fuq art qaddisa u allura jekk saqajhom biex saqajhom ma jmissux mal-art u anke hawnhekk. Naraw għal darb'oħra Ġwanni qiegħed jikkwota minn Iżajja. Imma naraw ukoll iżid biċċa frażi magħha. Fil-fatt Iżajja wkoll ra daw il-kreaturi faħru l-mulej u jgħidulu qaddis, qaddis, qaddis. Ġwanni iżid magħha dik il-frażi semagħhom jgħidu qaddis, qaddis, qaddis li kien u li hu u li ġej. Għal min kienu qed jirreferu ma kienu qed jirreferu għal ħadd ħlief għal Jexua il-Messija li kien minn dejjem li hu preżenti llum u li se jerġa' jiġi biex jisaltan fuq din l-art bibtiegħi. Dik li tfisser li kien għax kien minn dejjem Jexua li hu għax illum qiegħed fis-sema jirrenja ma' Alla l-Missier u li ġej. Illa li ġej żmien mhux fil-bot meta se jerġa' jiġi biex jisaltan fuq din l-art bħala ir-re tar-rejiet u s-sit tas-sidin. Revelazzjoni 4 vers 9. U kull darba li l-ħlejja ħajjin jagħtu glorja u ġieħ u ratti l-ħajr lil dak li qiegħed fuq it-tron u li hu għal dejjem ta' dejjem. Mela hawnhekk qed naraw f'dan il-vers qed jgħidilna li konferma ta' kemm Jexua kien minn dejjem. Qegħdin jidulaw, qegħdin imuh għal dak li hu fuq it-tron u li hu għal dejjem ta' dejjem. L-istess irridu naħdu messaġġ ieħor dana mhux qed jgħidilna biss li Jexua kien minn dejjem, imma qed jgħidilna li l-kien kollu jfaħruh daw. U dan huwa xi ħaġa li aħna rridu nagħmlu. Aħna rridu nagħmlu ma jfissirx li mill-ħin kollu 24 siegħa kuljum rridu noqogħdu nitolbu għax inkella ma nistgħu nagħmlu konverzazzjoni ma' ħadd. Sorry tkellimni għax irrid nitlob il-ħin kollu. Mhux qed jgħid hekk, imma qed jgħid li b'dak li ngħidu infaħru l-mulej ma joħorġ imbarazz minn ħalqna ma joħroġ kmiċ. Dak li naħsbu inqimu l-mulej bih u b'dak li nagħmlu inqimu l-mulej bih. U għek nkunu qed inqimu u nfaħru l-mulej 24 siegħa kuljum. Dak li qed jgħidilna dan il-vers, il-mod kif ngħixu dejjem huwa relatat il-tip ta' rivelazzjoni, kull il-messaġġ propju tiegħu huwa kif qed tgħix, wara min qed timxi, dak li tgħid, b'dak li tagħmel, b'dak li taħseb, il-min qiegħed tadura, il-min qiegħed tqim, il-min qiegħed tfaħħar. Għax importanti li tkun qed tfaħħar lil Jexua, għax fuq dawk in-nies jitkellem dan il-ktieb, fuq dawk li jemmnu f'Jexua u x'ser jiġri lil dawk li ma jemmnux. U meta aħna naraw x'ser jiġri lil dak li ma jemmnux iktar il qudiem fl-istudju tagħna huwa importanti li nemmnu f'Jexua li nimxu warajh. Ejja ħankomplu. Revelazzjoni kapitlu 4 vers 10. L-24 xieħ jinxteħtu quddiem dak li qiegħed fuq it-tron jagħtu qima lilu li jgħix għal dejjem ta' dejjem iqegħdu l-kurni tagħhom quddiem it-tron u jgħidu. Mela diġà qed naraw hemm biex norbtu ż-żewġ tifrus flimkien għax daw għalkemm vers 9 u vers 10 u vers 11 imma huma tliet tifrus marbuta flimkien. U qed jgħidilna tinsewx li kull darba li l-ħlejja ħajjin jagħtu glorja l-24 xieħ jinxteħtu quddiem dak li qiegħed fuq it-tron jagħtu qima lilu u jgħix għal dejjem ta' dejjem li jgħix għal dejjem ta' dejjem u jqiegħdu l-kuruni tagħhom quddiem it-tron tiegħu u jgħidu. U din hija konferma oħra ta' xi ħaġa li anke aħna rridu nagħmlu. Aħna niritaw il-kuruni ma dak il-kuruni impoġġuhom f'riġlej Jexua. Illa li għax aħna ma jistħoqilniex. Aħna ma jistħoqilniex li niritaw daw il-kuruni. Jekk hemm xi ħadd li jistħoqlu li jieħu kull kuruna li hemm huwa Jexua.
illa li xu għamel dak li jagħmel għalina. U dana joħroġ fil-fatt nerġa' naqraw iż-żewġ tifrus flimkien l-24 xieħ jinxteħtu qed narawhom quddiem dak li qiegħed fuq it-tron jagħtu qima lilu li jgħix għal dejjem ta' dejjem jqegħdu l-kurni tagħhom quddiem it-tron u jgħidu. Vers 11 jistħoqlok mulej Alla tagħna li tilqa' l-glorja u l-ġieħ u s-seta għax inti ħlaqt il-ħlejjaq kollha u huma kienu u nħolqu bir-rieda tiegħek. Mela qed naraw illi kull rigal, kull kuruna li l-bniedem se jirċievi ser jgħaddi għal Jaxua. Għaliex Jaxua jistħoqlu daw il-kuruni. U għaliex jistħoqlu daw il-kuruni? Għaliex il-fatt li qed jgħid illi kien hu li ħalaq kollox hemm statement importanti fih. U dan ħanajdu biex nikkonkludi anke il-programm għaliex ħafna forsi di ma jafuwix. Jew ma qatt ma studjaw ma jasbux fuqha. Il-kalma tal-Alla tajt illi it-tmiem ma jiġix qabel kulħadd ikun sema bil-bxara tajba. Issa min jgħidli imma min qiegħed nofs l-Amazon u qatt ma resqu nies lejhom għad hemm daw il-gruppi żgħar ta' nies, daw il-cluster żgħar ta' nies li jgħixu fil-foresti ġewwa l-Amazon illi m'għandhomx kuntatt mad-dinja ta' barra. M'għandhomx kuntatt ma' nies minn barra l-foresta. U allura daw qatt ma semgħu Balla, qatt ma semgħu bil-Bibbja, qatt ħadd ma kellimhom fuq Jaxua. Imma l-kelma ma tgħidilniex hekk. L-Apostlu Pawlu jgħidilna li fil-kreazzjoni aħna narfu illi hemm Alla l-Missier. U dawn l-istess nies li qed insemmu anke jekk qatt ma semgħu bil-kelma tal-Alla, qatt ma semgħu bil-Bibbja, qatt ma raw il-ħadd, qatt ma ħadd evanġelizzalhom, il-mument li jħarsu madwarhom anke ġo daw il-foresti fejn jinsabu, anke jekk mhux ġo foresti, qegħdin fejn qegħdin, nies li qatt ma semgħu Balla, jekk iħarsu madwarhom u jħarsu lejn id-dinja, jħarsu lejn il-ħolqien lejn il-kreazzjoni. Ma tistax ma tarafx illi hemm kreatur wara dan kollu. Ma tistax ma tammettix illi hemm xi ħadd li ħalaq dan kollu. U dan huwa xi ħaġa wkoll illi jirrifletta ħafna il-jum qaddis tas-Sibt. Fil-jum qaddis tas-Sibt bekk irridu nifqu minn dak kollu li nagħmlu fis-sittim ta' qabel. Is-sittim ta' qabel qegħdin hemm għalik biex tagħmel li trid. Is-seba' jum tqattaw mal-mulej. Ma tistax ikun jasal inti is-Sibt m'għandekx tagħmel u qed anki tħares madwarek forsi qiegħed fil-kampanja. Ma qas jista' jkun tħares madwarek u ma tarax il-kreazzjoni u ma tammettix illi hemm kreatur illi hemm Alla. U dan qed joħroġ anke minn dan il-vers 11 ta' dan il-ktieb ta' kapitlu 4 jistħoqlok mulej Alla tagħna li tilqa' l-glorja u l-ġieħ u s-seta għax inti ħlaqt il-ħlejjaq kollha. Meta nħarsu lejn il-ħlejja, meta nħarsu lejn dak kollu li hemm madwarna, irridu nammettu li huma kienu u nħolqu bir-rieda tiegħu. Kif jispiċċa dan il-kapitlu? Mela qed naraw f'dan il-kapitlu ħbib tiegħi li Ġwanni qed jirċievi din ir-revelazzjoni issa ta' min hu Alla. Qed naraw quddiem it-tron, qed naraw it-tron bl-aħdar li jfisser ħajja u l-aħmar li jfisser demm, mela qed naraw illi l-ħajja tiġi permezz tad-demm u d-demm ifisser li rridu nindmu minn ħtijietna naċċettaw id-demm ta' Jaxua biex ikollna l-ħajja ta' dejjem. Qed naraw ukoll dawn l-erba' kreaturi illi jedunna min hu Alla, illi huwa Alla illi huwa glorjuż, illi huwa Alla qawwi, huwa Alla għaref u intelligenti, li huwa Alla sopranaturali. L-24 xieħ madwar it-tron ta' Alla illi ħin kollu imuħ, illi ħin kollu wiċċhom mal-art. Ituħ il-qima, sottometti taħt l-armi, huma puri bħalma għandna nkunu aħna fil-mixja tagħna. Nimxu mal-kelma ta' Alla. Ħalli bħal daw l-24 xieħ aħna niletaw dik il-libsa bajda li Jaxua jsemmi u ħanintaqgħu ħafna magħha kif dan il-ktieb. Dina il-libsa bajda u il-kuruna tad-deheb. Dak l-iskop ta' din il-ħajja kif għandna ngħixu ħbib tiegħi. Ħalli nkunu nistgħu ngħixu fl-aħħar ma' Jaxua. Ntuħ dik il-kuruna għaxu jistħoqlu illa li xu kreatur u jafna u jaf minn aħna u ħalaqna mhux lilna biss kollox
U meta narfuh bħala Alla l-missier, allura ma nistgħux illa Alla ma nqimux. Allum f'dan il-kapitlu ħanifqu hawnhekk tinnutaw huwa programm iqsar minn dawk ta' qablu, il-messaġġ wasal xorta fi 11 il-vers bħal dejjem ħbib tiegħi f'isem sħabi ta' Malta Missjanika insellmilkom u bħalma dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.